Il-Partit Laburista qal li l-Gvern immexxi mill-Partit Laburista qed ikompli imexxi strateġija ekonomika li tħalli r-riżultati dan brabta ma' ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u li juru kif fit-tieni kwarta din is-sena l-ekonomija Maltija kibret bi kważi 4%, rata ta' 7 darbit aktar miż-żona euro. Il-Partit Laburista b'reazzjoni għal dan fi stqarrija sostna li fuq dawn ir-riżultati issa titkompli tiġi implementata it-tranzizzjoni ekonomika li tenfasizza l-kwalità fej il-frott ta' tkabbir imbagħad ikun investit fil-ġid komuni. Intqal li 80% taż-żieda fil-ġid nazzjonali kienet ġejja minn 3 setturi: is-servizzi finanzjarji, is-servizzi professjonali u l-manifattura. Dawn is-setturi bejniethom raw il-valur miżjud tagħhom jiżdied b'140 miljun euro jew bi 13%. Dan jikkonferma kemm it-tkabbir ekonomiku li qed jiġi osservat f'pajjiżna huwa dovut għall-espansjoni ta' setturi b'karriri ta' kwalità. Il-Partit Laburista għamel referenza wkoll għal fatt li minkejja s-sitwazzjoni ekonomika internazzjonali xejn faċli l-azzjendi Maltin u Għawċin qed jirnexxielhom ikomplu iżidu l-esportazzjoni tagħhom tant li fit-tieni kwarta din is-sena din laħqet rekord ta' 6.2 biljun euro jew 13% aktar mill-livell osservat qabel il-pandemija. Dan jikkonferma kemm l-istrateġija ekonomika tal-Gvern fl-aħħar snin għenet lil negozji Maltin u Għawċin jilqu għax-xokkijiet internazzjonali, tejbet il-kompetittività tagħhom u waslet biex kabru l-operat tagħhom. Il-Partit Laburista innota wkoll li fl-istess ħin is-sem tas-servizz pubbliku fl-ekonomija kompla jonqos bil-konsum tal-Gvern ikun biss 17% tal-ġid nazzjonali meta fl-2012 kien ta' 19%. Dan filwaqt li tkabbir ekonomiku baqa' xprunat minn settur privat dinamiku sostnut minn politika tal-Gvern li proteġietu mix-xokkijiet internazzjonali li tant xekklu lin-negozji f'pajjiżi madwarna. Il-Partit Laburista tenna li huwa jibqa' l-unika partit bi kredibilità biex imexxi l-ekonomija ta' pajjiżna l qudiem u skont il-viżjoni preżentata fil-manifest Malta flimkien li qed tkun implementata. Il-Partit Laburista temm jgħid li fi żmien li ġej l-enfasi se jibqa' dejjem iktar fuq il-kwalità tal-ħajja biex minn dawn ir-riżultati pożittivi jibbenefikaw l-Għawċin u l-Maltin b'investimenti f'loqsma importanti bħas-sigurtà, is-saħħa u l-edukazzjoni fost l-oħrajn.